Quddiem numru ta' akademiċi u studenti fl-Università ta' St.Andrews fl-Iskozja, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-politika ekonomika progressiva ta' Malta. Spjega kif din wittiet it-triq għal tkabbir ekonomiku ħarsien soċjali. Fl-Iskozja, il-Prim Ministru rimarka l-fatt li l-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu tkellmu b'vuċi qawwija dwar l-ekonomija b'saħħitha ta' Malta. Spjega kif dawn l-aħħar 5 snin il-Gvern ħa diversi miżuri biex kattar ix-xogħol u l-investiment f'pajjiżna. Fost dawn semma ċ-child xejn u l-mod kif minn kien dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali u jsib xogħol jibdew jitnaqsulu gradwalment. Il-Prim Ministru spjega li l-politika ta' austerità li diversi gvernijiet Ewropej oħra adottaw qed wassal biex jikbru movimenti populisti, movimenti li jistgħu jidhru sbieħ anki fost iż-żgħażagħ. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru rrefera wkoll għal liġi li pajjiżna jinsab jiddiskuti, dik li l-età tal-vot tinżel għal 16-il sena. U spjega li bħall-Iskozja pajjiżna mistenni jiddeċiedi li ż-żgħażagħ Maltin ikunu parti mill-proċess demokratiku. Tul id-diskors tiegħu Joseph Muscat tkellem fl-isfond li r-Renju Unit u Malta għandhom rabta storika, anki għaliex pajjiżna kien kolonja tal-Gran Brittanja għal seklu u nofs.